il-memorja ta' Enzo Guzman permezz ta' dawn is-sitt kantanti. Ersa aktar lejja ħanarak Veru ma dek zazua daqs kem kont Fuq weċċek il-maturita ta' bniedma ili jexxed dejjem fl-onesta Jek tħares aktar lejja mill-viċin tinduna illi xari qed jibjan Batejna u gawdejna tnejn flimkien Int tajtni kull ma xtaqt Jien tajtek kull ma Niftakrek bajla ħelwa ftit mistħija Imsaħra fuq ir-ritmu stila din Illum l-għaddew snin intajt għalija Tifkira ziza u bidu minajtin Għaxad nil-ħobbok, ivan nil-ħobbok Unnaf li palet zgur ma t-sibin kien Għaxad nil-ħobbok, u nibqa nħobbok Unħobbok aktar u aktar tul iż-żmien Għaxad nil-ħobbok, ivan nil-ħobbok U naf li palet zgur ma t-sibin kien Għaxad nil-ħobbok, ivan nil-ħobbok Unħobbok aktar u aktar tul iż-żmien Fil-pjazza tarra ħaltana ta' kull fil-għaxija Nintaqaw tlet irġiel twajba imdaħla fi-żmien Jintrefaw fuq l-aħħar tarġa tat-sunti tal-knisja U hemm għadda u l-lejla jimxu xulxin Giuseppe jgħidilhom istorja ta' meta kien baħri Ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien se jsir bil-qien Nirringrazzja lil mulej li sissatni għaddej Kieku tafu kemm għaddejt
Bravi tassew l-sitt finalisti ta' dan il-programm speċjali li kenna fil-vjaġġ inkredibbli ta' mużika li beda fuq TVM aktar kmieni fix-xhur li għaddew. Il-memorja ta' Enzo Guzman, il-mużika tiegħu żgur li se neqgħu niċċelebrawha għal ħafna u ħafna snin oħra. Grazzi kbira Enzo u l-mużiċisti kollha bravi bħalu li tajtuna dan il-wirt.